Min nofs Lulju li għadda l-preżentatur tal-istazzjon laburista Karl Stagno Navarra żdied fuq il-kodba tal-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta bħala impjegat ġdid fil-kamp tal-marketing. Dan żvelatu l-Gazzetta għal-Mument li rapportat ukoll li l-pakett finanzjarju moti lil Stagno Navarra u ta' għexieren ta' eluf ta' ewro. Il-pakett ifisser għajnuna konsiderevoli biex joħroġ mill-problemi kbar li għandu ta' djun għax hu sigriet magħruf li Karl Stagno Navarra għandu jiġru wareħ diversi persuni li għandhom jieħdu flejjes konsiderevoli minn għandu. Il-Gazzetta komplet li jisem il-preżentatur laburista ilu jissemma mill-aħħar ta' frar li għadda għal-impjieg favolus fl-Air Malta. Iżda f'Marzu l-linja nazzjonali tal-ajru kienet ċaħdet li kienet se timpjegaħ għax kienet isir proċess ta' għażla. Il-Moment qalet li l-kariga li natat lil Karl Stagno Navarra aktarx idik ta' kap ta' relazzjonijiet pubbliċi u corporate social responsibility. Batta ħaddiema nqabżu sfaċċatament u ġew imwarba għassam il-bidunet l-għażla kienet iffukata fuq Karl Stagno Navarra. Taħt il-Gvern Laburista u dejjem ingħata postijiet vantaġġużi fosthom fil-Malta Enterprise u fit-Transport Malta, fejn ukoll kien jitħallas eluf ta' euro għalhekk imsejħa ir-ruoli ta' konsulent jew koordinatur fil-medja. F'Novembru li għadda ngħata direct order ta' 21,600 euro mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex suppost jagħmel xogħol relatat ma' komunikazzjoni u riċerka. Fl-aħħar xhur Stagno Navarra kien imfittex minn numru ta' persuni privati għal flushom wara li dan ingannhom. Hemm ukoll istejjer fil-qorti dwar sekwestri li baqgħu jakkumulaw.